Nitkellmu issa dwar pjani ambizzjużi ta' restawr għall-Forti Sant'Anġlu li wara snin ta' abbanduni reġa' beda jingħata l-attenzjoni li tixraqlu. Heritage Malta b'dana kollu għandha bżonn ħafna iktar fondi biex tlesti l-proġett. Is-servizz ta' Sergio Mallia. Il-Forti Sant'Anġlu diġà ilu iktar minn sena magħluq għall-pubbliku. Minn barra li bdew xogħlijiet urġenti f'partijiet li spiċċaw fis-Stat tal-Biki, Heritage Malta qabret pjani ambizzjużi kif il-ġawra storika tista' tinbidel f'attrazzjoni turistika u esperjenza kulturali. L-Aġenzija responsabbli mill-Wirt Storiku qed tittama li tikseb 10 miljun euro mill-Ewropa biex il-ġewwieni tal-forti jieħu s-sura li tixraqlu u jilqa' turisti li sfortunatament illum iħabtu u ma jistgħux jidħlu. Heritage Malta bħalissa qed taħdem miljun euro nofs fondi tal-Gvern biex tirrestawra strutturi fil-periklu li jaqgħu, partikolarment il-parti tad-daħla u tal-batterija de Giral. Ruben Abela, responsabbli mill-interventi, qal li s'issa infetaħ il-foss taħt ir-rampa li minn max-xatt twassal għad-daħla prinċipali. Tnatfet ukoll il-polverista u ġiet restawrata l-ampjena tal-assedju. Bħala regola. Dak li sar war 79 qed ngħidu li jista' jitneħħa, dak ta' qabel għandu jinżamm. Jista' jkun hemm xi eċċezzjonijiet fejn ikun hemm xi ħaġa partikolari tal-perjodu ta' qabel iridu nikxfuha aktar minn affarijiet oħra għal fini ta' interpretazzjoni. Minn barra strutturi minbnija mill-Ingliżi fil-gwerra biex il-forti jibqa' jopera, ser jitneħħew żgur pixxina u struttura l-ilma li nbnew fis-snin 80 meta parti mill-forti nbidlet f'Lukanda. Taħdin il-pixxina u maħsub li hemm fdalijiet arkeoloġiċi. U dan u fatturi oħra għandhom itawlu żmien meta il-forti jerġgħu l-ħajja. Diversi moneta raġġel li jisiru hemm xogħol li jrid isib surverżjoni dettaljata anke ta' arkeoloġisti ġifieri irid jieħu l-ħin tiegħu għax la darba nneħħu xi ħaġa u wara niskopru li kien xi ħaġa storika jkunu tlifni darba għal dejjem jkun żball irreversibbli. Is-segretarju parlamentari responsabbli mill-kultura Mario De Marco f'konferenza tal-aħbarijiet maċ-ċermen ta' Heritage Malta Joe Said għalli bħalissa għaddejjin taħdidiet kemm mal-Ordni ta' San Juan u anke mal-Cotonera Waterfront Group, li t-nejn għandhom aċċess għall-forti. Il-pjanu li l-partijiet kollha jaħdmu mill-qrib biex il-forti jerġa' għall-glorja ta' żmien il-kavalleri u jkompli jsebbaħ id-dera tal-port il-kbir.